ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn l-oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Ma ġibwix, hej, il-biskuttini li għamilt. ċarru kaza. Il-ballun ta' ċarruta iġib ferħ kbir. Pawlu, ara x'sibt! Għajtet Rita l-ħuwa waqt li kienu qed jilagħbu fil-ġnien pubbliku li hemm viċin tad-dar tagħhom. Pawlu tela jiġri ħdejn uħtu biex jara x'kienet sabet. L-għajnejn sbieħ u żoroq ta' Rita kienu bħal donnom qed jixalu bil-ferħa s-sejba tagħha. Qal bil-ħaxix aħdar u l-fjuri koloriti, Rita lemħed ballun żgħir ta' ċarruta, kollu kuluri tal-qawsalla. Pawlu dlonk qabdu fidejh u waqt li għafsu bejn idejh intebaħ kemm kien ballun artab. Għad qabel ma kien ra wieħed bħalu għax dejjem kien imdorri bi blalin kbar tal-ġilda li kien juża waqt il-lob tal-futbol. Bla telf ta' żmien, Rita u Pawlu bdew jitfaw il-ballun lil xulxin u tajċ kemm ferħu u ħadu gost. Xi daħka bejniethom ma naqsitx u mal-ferħ tagħhom inaqdu bejta qasafar li kienu jgħixu fis-siġra ta' biswithom. Li bdew ibesbsu bħal donnu ridu jgħidulhom xi ħaġa. Il-lob tagħhom waqaf ħesrem għax fil-pront raw ferħ ta' ġerru ġej jiġri lejhom, issu kien mitluf ifittex il-sidu. Mon u kellu kullar blisem Tiku. Kien il-moment li Pawlu ma qabadx il-ballun sewwa bejn idejh. Il-ballun waqa' mal-art u rombla għal ġol ħamrija qalb il-fjuri ikkuluriti. Tiku ma tantx qatt jaħsibha wisq għax malaj qabad il-ballun f'ħalqu u tilaq jiġri bih kemm kellu saħħa. Rita u Pawlu baqgħu mistaġba jħarsu u bla telf ta' ħin telqu warajh. Kienu kurjużi wisq biex isiru jafu x'ħajsir mill-ballun. Qatt ma bbassru dak li kien ħajjiġri. Rita u Pawlu ma setgħux jemmnu lil għajnejhom malli raw lil Tiku jpoġġi il-ballun ikkulurit fuq ħoġor tifel ċkejken. Dan it-tifel kien jismu Mark. Mark kien tifel b'diżabbiltà u kien jinsab ġo siġġu tar-roti. Kemm feraħ Mark malli il-ġerru poġġa l-ballun fuq saqajh. Mark malajr qabad il-ballun u tefaw lil Tiku. Tiku beda jaqbad il-ballun f'ħalqu u jerġa' jqiegħdu fuq saqajn Mark. Il-ġerru kien tassew gustus u kien ukoll ħabib kbir ta' Mark. Damu sejrin hekk għal ftit ħin mhux ħażin sakemm Mark ħares lejn Rita u Pawlu u tbissmilhom. Huma resqu viċin tiegħu u bdew jitkellmu u jilagħbu flimkien. Malaj saru ħbieb. Issa Mark beda jilab bil-ballun mal-ġerru u mal-ħbieb ġodda tiegħu. It-tlet tfal bdew iqassmu l-ballun lil xulxin. U kull darba li l-ballun kien jaqaf l-art Tiku kien imur iġibu lura. Biskuttelli?